Il-ħidma lil kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil wettaq bħala membru tal-Parlament Ewropew favur il-persuni li jbatu mid-diabete kienet rikonoxxuta u mfaħra mill-President tal-Fundazzjoni Internazzjonali tad-Diabete Sir Michael Hirst f'laqgħa li kellu ma' Simon Busuttil fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-laqgħa li għalija attenda wkoll id-Deputat Nazzjonalista Joe Cassar iffukat fuq l-importanza li l-pajjiż ikollu pjan nazzjonali dwar id-diabete. Sir Michael Hirst sostna li l-pajjiżi kollha li rnexxilhom jagħmlu dan il-pjan wettqu kisbiet kbar favur il-persuni li jbatu mid-diabete. Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qabel ma l-importanza ta' pjan nazzjonali dwar id-diabete u sostna li l-Partit Nazzjonalista u impenjat li l-marda tad-diabete titpoġġa fuq quddiem fl-aġenda tas-settur tas-saħħa fil-pajjiż. Simon Busuttil sostna li wara l-ħidma li wettaq fil-Parlament Ewropew favur il-persuni li jbatu minn din il-kundizzjoni issa se jkun impenjat li jsaħħaħ u jwettaq din il-ħidma fuq livell nazzjonali. Il-President tal-Fondazzjoni Internazzjonali tad-Diabete min-naħa tiegħu qal li s-sens ta' tmexxija u impenn li Simon Busuttil wera fil-Parlament Ewropew huma garanzija li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tkun fuq quddiem fil-pajjiż biex ikomplu jitjiebu s-servizzi għal persuni li jbatu b'din il-marda. Fil-Parlament Ewropew Simon Busuttil ressaq riżoluzzjoni favur il-persuni li jbatu bid-diabete u l-ħidma kontinwa li wettaq favur din il-kawża fuq livell Ewropew waslet biex fl-2012 u nata rikonoxximent tal-Europarlamentari Ewropew tas-sena fis-settur tas-saħħa.